Lino Buġeja, lill-lumjot menin sena, fl-axħar jimir tira mil-kariga tijaw ta' president tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' Ramblers. Fl-axħar snin, Lino Buġeja kien assoċjat l-aktar mal-attivizmu fil-qasam tal-ambjent, iżda bosta dilettanti tal-sports lokali jiftakruh mod ieħor. Lino Buġeja kien fost l-ewwel atleti Maltin li ħaddu sehem fil-lob Mediterranju, kien jilab il-futbol fl-ogħla diviżjoni Maltija u kien coach tal-Hibs li rebaħ il-lig tal-1966-76 li lab kontra l-Manchester United u serva wkoll ta' coach tat-tim nazzjonali taż-żgħażagħ. Buġeja, li bħala professjoni kien surmas ta' skola, serva wkoll għal 8 snin sħaħ bħala segretarju tal-Kumitat Olimpiku Malti. It-tranzizzjoni mill-isport sal-ambjent jgħid Lino Buġeja ma kienx waħda stramba għaliex bejn iż-żewġ oqsma hemm ħafna komuni. Ma narix tranzizzjoni stramba, hemm ħafna komuni bejn l-isport u l-ambjent, partikolarment l-ambjent naturali li aħna bħala Ramblers għandna l-għan prinċipali li waħda li nagħmlu l-poplu konxju kemm uża bih l-ambjent Malti bħalma qed naraw hawn madwarna. U t-tieni nibżgħu għalih u t-tielet nipproteġuh. Forsi l-iktar li r-Ramblers għamilna impatt hija rigward il-protezzjoni, għax mhuwiex faċli, għax kultant għall-protezzjoni tiegħu forsi trid tnaffar il xi ħadd. Jitkellem dwar it-twelid tal-Assoċjazzjoni ta' Ramblers, jiddeskrivih bħala wieħed naturali billi s-samina ta' żgħira kien iħobb il-kampanja ta' pajjiżna. Il-mixjiet li torganizza l-Assoċjazzjoni huma essenzjali jispjega Lino Buġeja għaliex permezz tagħhom ikollhom il-puls. Fuq dak li qed jiġri fil-kampanja Maltija. Jiena meta aqqar ġbart l-ewwel laqgħa fil-premises ta' din l-art ħelwa 5 snin ilu, iktar kien iħsieb biex nipproteġu l-kampanja Maltija billi kif qed ngħidu nikdbu kemm sabiħa, nipprotestaw fejn ikun hemm bżonn. Imma mbagħad sibna li ma tastax tagħmel dan jekk inti ma torganizzax il-mixjiet. Għar-raġuni li trid li jkollok idej fuq il-polz ta' x'qiegħed jiġi. U allura minn għaqda amministrattiva u fejna bħala preġerku sviluppat f'għaqda li tiġbor iktar minn 600 ruħ bħala membri attivi li jiġġojn jaħna fil-mixjiet fil-kampanja Malta għawdex kemmuna u issa peress itħalna fil-European Ramblers Association li nġibu wkoll mill-mixjiet tagħna ħafna nies minn barra mill-Ewropa kollha u anki mill-Amerika. Il-host li l-akbar sodisfazzjon u li aktar nies qed jarfu l-importanza li nħarsu l-ambjent u nipproteġuh għal ġenerazzjonijiet tal-futur. Fl-istess waqt, l-akbar diżappunt u meta nies bħalu jkunu inġustament akkużati li għandhom aġenda politika. Jien naħseb l-ikbar sodisfazzjon jien ngħid personali huwa kemm sar il-poplu Malti iktar konxju ta' sbuħija ta' ġensna. Sbuħija naturali partikolarment għax l-ambjent fi ħafna aspetti. U allura meta tara l-ittri li nirċivu, meta jkollna xi programm fuq il-mezzi tax-xandir, meta jkollok il-phonings u kif iċemplu u jammeraw il-kampanja, issa wkoll li tħanna fl-iskejjel u qed norganizzaw l-on walks dawn anki t-teachers u da qed jindunaw xwiesa ta' kampanja għandna qabel forsi jkunu tradizzjonalment l-istess postijiet. Dan hawnhekk naħseb li għamilna suċċess. Li qegħdin noħolqu ċerta consciousness. Irridu biss nenfasizzaw li l-ambjent m'għandux kuluri, jiġifieri qed ngħid nuża metaforically, kulur mill-isba dinadura s-sema dak li ħadd li qed qabel diġà li jiġu bil-barranin. Imma huwa apolitiku, huwa ta' kulħadd, u hemm bżonn inkunu ġenwini għax aħna kultant niġu attakkati li għandna xi aġenda politika. Mu veru xejn u di tweġġana ħafna. Weġġana sinċerament. Kelma ta' kritika l-autoritajiet li mhux iħarsu l-ambjent kif suppost. Sfortunatament kultant imorru iktar għal letter of the law milli għal l-ispirtu tal-liġi. Allura meta jkollok kulħadd isib jipprova loophole ħalli jiżgiċċa mill-liġi dik tweġġana ħafna għax loophole issib dejjem l-ebda liġi f'kull imkien ma hija watertight. Allora aħna qed nappellaw jew aħna qed nindunaw li kultant ma jkunx hemm genuine love imħabba ġenwina lej l-ambjent għax kieku iktar noqogħdu attenti. Nisperaw li bir-riforma tal-MEPA, imma r-riforma tal-MEPA kif dejjem qed iktar mitfogħa fuq kontra l-iżvilupp
milli il-protezzjoni, allura nibża li hemm bżonn ikun hemm l-aspett ta' protezzjoni tal-ambjent jikun jiġi msaħħar. L-Assoċjazzjoni ta' Ramblers immexxija mill-Lino Buġejja fl-aħħar snin ħadmet eat-feet ma' diversi jaqdiet ambjentali f'pajjiżna biex tipproteġi l-kampanja u oġġezzjonata għal diversi skandli ambjentali, inkluż tal-Mistra, tal-Baħrija u tar-Ramla l-Ħamra, post l-oħrajn. Bżonn li waqfu dan l-awbusi kollha ejjew insalvaw ir-Ramla l-Ħamra. L-Assoċjazzjoni ta' Ramblers illum hija waħda mill-laqdiet ambjentali ewlenin f'pajjiżna. U kienet fuq quddiem biex tipprova twaqqaf l-isfreġu ambjentali li sar mill-kandidat nazzjonalista Victor Sherry. Lino, Ramblers Association kienet attiva ħafna fuq l-iżvilupp illi beda jsir fil-Baħrija. U hemmhekk inti sfajt fil-mira ta' attakki personali. Kemm kien mument diffiċli dan għalik? Kien ħafna diffiċli partikolarment tal-familja tiegħi. Jiena nħoss li m'għandniex ninżlu f'dan il-livell. Għandna nkunu preċiżi, għandna naraw x'inhi l-fehma tal-oħrajn u jekk nindunaw li dawn huma onesti, huma immirati l-attivitajiet tagħna biex nagħmlu kampanja aħjar għall-ġenerazzjoni li ġejjin, naħseb m'għandniex ikollna kritika personali. Anzi jiena nappella u forsi jista' joħroġ l-affarijiet pożittivi minn dan il-feature li min stana mill-ambjent anki b'mod mill-iktar korrett jirritorna xi ħaġa lej l-ambjent bħalma ġara ħafna pajjiżi oħra fejn assoċjazzjonijiet, istituzzjonijiet kbar taw ħafna flus biex l-ambjent ta' pajjiżhom jiġi rranġat. Lino, issa ovvjament m'għandekx president tal-Assoċjazzjoni ta' Ramblers, inti president onorarju, ma Lino Buġejja ma naħsibx li ħajqod idejh fuq żaqqu isegwi biss gallarija dak li jkun qed jiġri. Lino Buġejja ma nistgħu l-quddiem. Eħe, jiena l-kumitat tilhom Ramblers ikollhom plus one, mhux minus one. Naturalment se nibqa' attiv ukoll peress li wkoll onorawni bħala president onorarju. Xi ħaġa li kont involved fiha daqshekk mill-bidunet fit-twelid tagħha, marrix naturalment li di b'xi mod tnaqqas mill-attivitajiet tagħha. Anzi ngħinhom kemm niflaħ f'kollox minn kull aspett mill-kuntatti li għamilt over the years u żgur se nibqa' attiv. L-ewwel ħaġa di kienet parti minn qalbi u hekk se tibqa' sakemm immut l-ambjent naturali ta' ġensna. Żgur kif diġà qed il-kumitat infatti nista' wkoll bħala President anki nattendi laqgħat tal-kumitat u nieħu parti fil-manifestazzjonijiet li jagħmlu u fil-pressure groups tagħhom le nibqa' attiv kemm niflaħ u kemm qed jiġi saħħti. Lino Buġejja, grazzi ħafna u nawgurawlek.